Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi reġa' fetaħ attakk ieħor fuq Adrian Delija. F'kontroprotest ġudizzjarju li ressa għal protest ġudizzjarju li resqu l-avukati ta' Jorgen Fenek, Jason Azzopardi qal li l-għada tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għaddiet, Fenek talab li tmexxija nazzjonalista dak iż-żmien ta' Adrian Delija biex teħles minnu. Din hija t-tieni allegazzjoni ta' Jason Azzopardi diretta lejn it-tmexxija nazzjonalista ta' Adrian Delija brabta mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019. Jason Azzopardi u deputati oħra tal-Blue Heroes fosthom David Take kien akkuża li Delija ħa flus biex tiġi mminata l-kampanja elettorali ta' David Casa. Fit-tmexxija nazzjonalista kien hemm ukoll Pierre Portelli, dak iż-żmien tal-allegazzjonijiet in kwistjoni kien lit il-leminija ta' Delija. B'dan l-attakk ġdid fuq Delija minn Jason Azzopardi inkisser is-suppost ftehim ta' paċi li tant ftaħar bih il-kap Bernard Grek. Buħud fid-Dar Ċentrali qalulna li l-ftehim bejn Azzopardi u Delija f'Mejju li għadda ma kien ftehim xejn, għajr li Jason Azzopardi irtira momentarjament l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Delija. Dan tantu minnu li sa 3 xhur wara li Jason Azzopardi ammetta li ma kienx qal il-verità fuq Adrian Delija, issa l-istess Jason Azzopardi reġa' beda jispara fuq Adrian Delija u jallega fuq il-qrubija bejn l-eks kap nazzjonalista u l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Intant l-avukati ta' Jorgen Fenek qed jargumentaw li Jason Azzopardi fetaħ attakk sistematiku kontra l-imħallef Giovanni Grixti, sigħat qabel ma l-imħallef kellu jiddeċiedi fuq it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Fenek. L-imħallef Grixti jiddeċieda li Jorgen Fenek għandu jibqa' jinżamm arrestat. Fenek tpoġġa taħt qatt takkuża mill-prosekuzzjoni biex jgħaddi ġuri mixli bil-kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Dakinhar tal-pubblikazzjoni tal-att tal-akkuża l-imħallef Grixti kien iffaċċjat bittra li ntbatet lil prim imħallef minn Jason Azzopardi u akkużah b'konflitt ta' interess għal raġuni li fl-2008 Dr. Grixti li kien għadu mhux imħallef kien xtara dajsa minant George Fenek, missier Jorgen Fenek. L-ittra kienet segwita wkoll minn attakk fil-konfront tal-imħallef Grixti permezz ta' kitbiet fuq Facebook mill-istess Jason Azzopardi, Simon Busuttil u numru ta' esponenti tal-Aqda Repubblika fosthom Manuel Delija. Quddiem dan kollu Jason Azzopardi tkaża b'akkwist leġittimu ta' dajsa li għalija Dr. Grixti ħallas fl-2008, iżda fl-istess sena Jason Azzopardi tkarrab u akkwista b'xejn coffee morning mingħand Jorgen Fenek. Dan id-dettall jingħaqad mal-fatt li Jason Azzopardi tħallsitlu wkoll kamra f'lukanda lussuża f'Tel Aviv l-Iżrael mill-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Dakinhar Jason Azzopardi kien mar għal tieċ u qgħad fil-lukanda Hilton li tagħti fuq ix-xtajta tal-belt Iżraeljana. Iżda wara fuq ix-xandir Jason Azzopardi qal hekk meta spiċċa mistoqsi jekk ħax xi ħaġa mill-grupp ta' Fenek. Bil-grupp li huwa kien CEO. Int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l daw il-grupp. Żgur mhux minn Jorgen Fenek. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa.